Komplew jiżdiedu l-Maltin li jemmnu li l-ekonomija ta' pajjiżna sejra tajjeb biex issa huma 4 minn kull 5 persuni li għandhom din il-fehma. Dan jirriżulta minn stħarriġ tal-Eurobarometer li ppubblikat il-Kummissjoni Ewropea. B'hekk il-ħsibijiet pożittivi ta' aġenziji ta' klassifikazzjoni tal-kreditu internazzjonali kienu konfermati miċ-ċittadini, meta 81% tal-Maltin qalu li jemmnu li s-sitwazzjoni ekonomika ta' Malta hija tajba. Kienu biss iċ-ċittadini Ġermaniżi u Daniżi li kellhom opinjoni iktar tajba dwar l-ekonomija ta' pajjiżhom. B'kuntrast fost iċ-ċittadini Ewropej kollha l-ekonomija hija t-tieni l-iktar fattur li jinkwethom u n-nuqqas ta' xogħol it-tielet. Iżda kienu 6% biss tal-Maltin li semmew il-qatt bħala l-ikbar problema. Hija l-immigrazzjoni l-ikbar sors ta' tħassib għal Maltin, dan anke jekk fl-aħħar xhur pajjiżna kellu fost inqas wasliet f'bosta snin. 76% tal-Maltin qalu li l-immigrazzjoni hija l-iktar ħaġa li tinkwethom. Għalkemm brati ferm inqas il-Ġermaniżi, l-Ingliżi u d-Daniżi wkoll semmew l-immigrazzjoni bħala l-ikbar sfida li għandu pajjiżhom. L-ambjent huwa t-tieni l-iktar settur li jinkwieta lil Maltin anke jekk issemma biss minn 26%. 12% semmew il-pensjonijiet u 11% l-għoli tal-ħajja.